Disgwid bejn is-Sindku Nazzjonalista ta' San Pawl il-Baħar Ann Fenech u l-Kunsilliera Nazzjonalista Antoinette Bezzina wassal sabiex il-laqgħa tal-Kunsill tieqaf ħesrem u tiġi sospiża. It-tnejn fil-5:09 ta' filgħaxija saret l-ewwel laqgħa tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar għal din is-sena l-ġdida, li mill-ewwel bdiet fuq nota ħażina. Ftit minuti wara li bdiet il-laqgħa, il-Kunsilliera Nazzjonalista Antoinette Bezzina għajmet point of order fuq kantun li hemm fit-triq tagħha għadu ma tranġax. Bezzina bdiet tistaqsi lis-Sindku u tistaqsija meta se jitneħħa dan il-kantun. Bil-Kunsilliera Nazzjonalista qabdet telqet il-barra mill-laqgħa tal-Kunsill. Dan wassal biex il-laqgħa tal-Kunsill Lokali tieqaf ħesrem minħabba ma kienx hemm kworum. Sorsi fil-Kunsill Lokali tal-Partit Nazzjonalista qalulna li l-aġir tal-Kunsilliera Nazzjonalista jista' jittieħed bħala manuvra biex tagħmel ħsara lis-Sindku Nazzjonalista. Is-sorsi żidu jgħidu li Antoinette Bezzina hija biċċa waħda mal-eks Sindku Nazzjonalista, illum Kunsilliera Nazzjonalista Grazzella Galja, li kienet irreżenjat bħal dan iż-żmien sena minħabba ġlieda ma' Kunsillieri Nazzjonalisti. Għaldaqstant mhux qed ikun esklus li dak li ġara tnejn fil-laqgħa tal-Kunsill Lokali kienet manuvra maħsuba minn żewġ Kunsillieri Nazzjonalisti kontra s-Sindku Nazzjonalista. L-inkwiet fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar ma jista' jqaf qatt. Bil-kap nazzjonalista Adrian Delija f'dawn is-sena u 4 xhur lilu kap qatt ma ħanteres fil-Kunsilli Lokali. Tant li hemm kunsillieri nazzjonalisti li mhux se jerġgħu jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Filwaqt li kien hemm kunsillieri nazzjonalisti li rriżenjaw. Bħal kunsillier taż-Żejtun Raymond Karwana li rreżenja mill-Partit Nazzjonalista. Huwa rreżenja 10 tiem ilu iżda r-riżenja tiegħu ġiet injorata mill-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.